Il-raba' jum tal-ġbit tal-video ta' vodka. Illum Morena għandha l-birthday. Il-film jiksar isir fl-studios tal-Wells Fargo. Għal din ix-xena David tal-IT jarma 14 monitor. L-iktar biċċa diffiċli kienet biex letterament nifidjaw dawn il-monitors u tissinkronizzhom flimkien li tiddisplay għall-footage kollu f'dak. Jibda l-ġbit tax-xena. Mendi qed gerger fuq kif tidher. Ġilek qed iżomm per bejn ruħi. Qed tidher liż-żokra u suppost tidher iż-żokra. U Mendi, x'qed tgħidu lil David waqt il-ġbit ta' din ix-xena? Imma isem irrid, isem, mhux min inqod nara dawn, jiex importani minn dawn. Tad dettajja Mendi u tkun arroganti. Lejn minn bdejt inħossni minnu għalija. Ta' sal Morena. It-tim tal-produzzjoni għamel sorpriża lil Morena. Morena tipprova taqta xi xtrala Marvin għal birthday. Naħseb kwejjeġ. All right. Marvin jgħidilna li xtrala basket. Xtrajtela basket. Nisperaw li jgħidilna. Ma jgħidilna pjaċir bil basket. Marvin jiddiskrivi lil Martu. Morena. Insomma, għalih aħjar Magret. Morena Magret. Magret najtela jgħidilna. Għalba tajba ħafna. U għal-kem tidir għoddim kamera live li ħafna kwieta fil-fot kwieta ħafna. Ferra hija ħafna. Għal-filming tal-lum jiġi wkoll Gerald James Borge, l-awtur ta' diska vodka. U dik il-kelma stramba fil-bidu ta' diska xini. Nostrovje! Abdu lil Gerald biex ikantalna biċċa minn vodka. Vodka of the south of the coast, got a rush on the head, yeah, vodka, Sejt il-klim issa. U issa Gerald se jisfed. Vodka, that's the secret word, vodka, and it was so good. L-aħħar jum. Illum imiss ix-xena tal-baħar. Il-kru jintaqa' fis-seba' ta' filgħodu ħdejn is-sea terminal. Mark jgħidilna li Morena ma tridx taqbeż fil-baħar. U minn flok ser ikollha taqbeż Olwin. Olwin taqbeż fil-baħar. Aha. Tħossna qabart. Għax Morena ma tixtieqx tiżdem fil-baħar. Min hawn jitilqu lejn għawdex. Jaslu għawdex. Il-kru flimkien ma' Morena. Minn hawn ser jaqbdu dingi biex imorru kemmuna. Jaslu kemmuna. Għal din ix-xena Olwin, l-assistent direttur ta' dan il-video, se taqbeż il-baħar minn flok Morena. Tilbes il-wetsuit u titla. Aħar jiffilmja minn fuq l-art. Olwin lesta biex taqbeż. Qed tibża ftit. Qabeż mal. Idejk il-bar, għaw, għamel idejk il-fuq, eħk, għarajt? Imma taqbeż. Il-baħar friżat. Olwin qed itterter bil-bar. Ifhem żgħida xejn kien naqol imma iktar lil Makisa. U biz darb tej u t-tini wahda ġitni naqa' ħażina u ħadd tana' għal dari. Ma ġajt. Da' xejn ftit. U l-kru jitlaq lura lejn Malta. Is-seba' ta' filgħaxija. Ħalfar. It-tim tal-produzzjoni jerġa' jiltaqa' l-aħħar u l-aktar xena diffiċli. L-isplużjoni tal-karozza. Din ix-xena se tintuża bomba ta' vera. Thank you.
Mario Busi e Tayyip da Issetti al bomba. Wara ħames tim ta' ġbit, Morena issa baqa' l-aħħar xena. Iva s-sadni sħiħa. Sħiħa. Għax baqa' l-aħħar naqra u naf nisplodi magħha. Il-bomba l-esta. Mark il-direttur jitlaq jiġri. U l-bomba tisplodi. Fil-pront jaslu l-membri tat-tifi tan-nar. Troy, jgħidilna sa qabel ma seħħet l-isplużjoni, il-karozza kienet diġà spiċċat spare parts. Tieni handbrake tern, spiċċar handbrake f'idejja, mbagħad imbagħad inqalat l-steering, mbagħad inqalat s-sit, mbagħad meta ġbidt il-handbrake ħadd skoss f'saqajja, jiġifieri. Għal Chris l-aktar xena diffiċli kienet meta kellu jaqta' l-mutur fuq rota waħda. L-ittel kienet naqsej naqra creepy li provajt xej provajtna li naqra l-mutur. Għall-aħħar darba jeġa' jilbsinna l-parrokka. U jitlaq. Il-ġbit lest kollu. U dan il-messaġġ speċjali għalik, Morena. Morena minnaw ngħidlek li nħobbok ħafna. U nawgura għalek dak kollu li tixtieq.